It-tnejn filgħodu l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem l-MEA resqet numru ta' proposti lil partiti politiċi. Meta kienet qed titkellem dwar dawn il-proposti, l-MEA qalet li hemm bżonn li sal-bidu tas-sena 2013 pajjiżna ikollu budget li jkun għadda mill-Parlament. Mhix sitwazzjoni li nixtiequ li tkun. Nippreferu li jkun hemm budget li ġie diskuss u għadda mill-Parlament. Qalet li pajjiżna m'għandux ikollu kampanja elettorali fi żmien il-miliet għaliex dan jista' jħalli impatt negattiv fuq in-negozji. Meta kienet qed titkellem dwar il-proposti l-Assoċjazzjoni qalet li hemm bżonn ta' politika ċara dwar l-enerġija li wassal għal prezzijiet stabbli. Preżentament l-Assoċjazzjoni qalet li s-settur kummerċjali f'pajjiżna qed iħallas fost l-ogħla kontijiet fl-Unjoni Ewropea kollha. L-MEA qalet ukoll li jeħtieġ li jkun hemm inqas nies fuq il-paga minima nazzjonali biex bekk jitnaqsu n-nies li jinsabu f'riskju ta' faqar. L-Assoċjazzjoni appellat ukoll li d-dejn ta' pajjiżna jonqos b'2% fis-sena għal 5 snin li ġejjin. Ma nixtiequx li d-dejn nazzjonali jkun tila, ma nixtiequx li jkollna livell deficit li jkun insostenibbli. Dwar l-edukazzjoni l-MEA qalet li r-riżultati f'dan il-qasam għandhom jiġu stabbiliti minn qabel filwaqt li appellat biex isir aktar enfasi fuq dawk li jitilqu mill-iskola qabel iż-żmien. Insistiet ukoll li l-Gvern m'għandux jinnegozja ftehim kollettiv ma' kumpanniji privati 6 xhur qabel it-tmiem tal-leġislatura. Proposti oħra jikkonċernaw il-bżonn ta' strateġija li tindirizza l-karatteristiċi ewlenin ta' Għawdex, miżuri favur il-familja kif ukoll il-ħtieġa ta' aktar teknokratiċi fil-Parlament Malti. Huma appellaw ukoll li għandu jkun hemm unità nazzjonali bejn il-partiti għal ġid tal-pajjiż.